Il-fatt li m'għandniex biżżejjed ilbies protettiv hija sitwazzjoni inkwetanti. Kliem il-podjatra Martina Aġus illi lil mill-professjoni tagħha taħdem fis-swabbing center fejn isiru it-tests għal COVID-19. Ilha tagħmel dan mill-bidunet tal-pandemija flimkien ma' tim kbir ta' nies li huma tassew iddedikati, iżda kultant qed iħabbtu wiċċhom ma' sitwazzjonijiet ferm diffiċli. Il-fatt li m'għandniex biżżejjed gowns hija daqsxejn inkwetanti. Apparti li Martina wriet it-tħassib tagħha l-fatt li għandhom nuqqas tal-ilbies protettiv, tisqar ukoll li jinsabu understaffed. Sa ftit ilu kienu jkunu tnejn illi jagħmlu l-swab test. Issa qed tkun biss persuna waħda li toħroġ biex tagħmel dan it-test. Ta' ftit ġimgħat ilu konna equipped kif suppost kif għandu jkun biex nagħmlu l-swabbing safely. Però fl-aħħar ġimgħat għalunna li m'għandniex biżżejjed gowns, allura ħajkollna bżonn innaqsu l-ammont ta' nies li jgħinu waqt is-swabbing test. Hija tgħidilna kif sa madwar xahar ilu l-ammont ta' nies li jmorru għat-test kien qed ikun wieħed żgħir, iżda issa s-sitwazzjoni inbidlet kompletament. Martina Aġus spjegatilna wkoll li meta s-sitwazzjoni kienet taħt kontroll u l-każi kienu ferm inqas milli qed ikunu rapportati f'dawn il-ġranet kienu tnaqsu il-ħaddiema. Ħaġa li l-ħaddiema ma kinux qablu magħha minħabba l-biża' li meta tfaqqa second wave ma kien se jkun hemm ħaddiema biżżejjed. Kif fil-faġġara? We are under a lot of pressure anka aħna biex naġlu irridu mhux biex naġlu irridu we make sure li infection control protocol are followed through every step that we make. Mhux ġast għas-sigurtà tagħna ma' s-sigurtà għall-pazjent biex kulħadd ikun safe waqt l-swab test. Martina tgħidilna li l-maġġoranza tan-nies li jmorru jagħmlu t-test ikunu ansjużi ħafna. Ikunu ansjużi ħafna, kultant is-swab test idum daqsxejn iktar sakemm nikkalmaw il-pazjent, manka biex nsemmuhom x'ħajjiġri. Ovvjament it-tfal ma jkunu ġaqsek kooperattivi, msieken, mftor tagħhom, imma you can imagine kultant is-swab test idum daqsxejn iktar milli jieħu kieku persuna tkun kalma. Ma jinqos l-appell min-naħa tagħha sabiex kulħadd jevita l-folol. L-appell tiegħi huwa li dejjem iżomm safe u tevita l-folol, importanti li tilbes il-maskra u l-hand hygiene. Jekk inti taħdem fil-qasam tas-saħħa, it is my opinion li tiġi swabbed kultant żmien to make sure li inti okay ħabel taqa' ħafna nies vulnerabbli. Ovvjament min ikollu s-sintomi għandu jiġi għat-test. Marija Francalanza, Net News.